Inselmilkom, warajja l-iskola ta' Ħallija fejn hija l-post tal-votazzjoni għal din l-lokalità. F'din l-lokalità m'għandniex elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ma qed issir il-votazzjoni għal referendum dwar il-kaċċa. Ftit tal-ħin ilu hawnhekk propju warajja daħal jivvota il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Dr. Simon Busuttil. Nagħtu ftit ħarsa lejn xi ftit statistika dwar dan ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija. Sa meta laq iż-żmien biex jinġabru id-dokumenti tal-voti baqgħu ma nġabrux 6.2% tal-voti minn dawk li kienu reġistrati biex jivvotaw f'dan ir-referendum. Dan ifisser li 20,937 li setgħu jivvotaw illum m'għandhomx il-vot tagħhom u allura mhux se jkunu qed jivvotaw f'dan ir-referendum. Dan ifisser li llum huma eliġibbli li jivvotaw 93.8% tal-elettorat. Bħalma huma l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali anke l-votazzjoni għal referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija talaq il-lejla fl-10 ta' filgħaxija u għal dana ir-referendum jistgħu jivvotaw dawk kollha li jgħalqu 18-il sena. Dak kien kollox minn naħa tiegħi minn hawnhekk minn Ħallija jien ngħaddi lura l-linja lura fl-istudju.